Ekku, jiena fem imdu kont tifel, kont żgħir dejjem kont dilettant, kien hemm ħdejja fejn kont noqgħod jiena hawn Main Street bil-Kirkara mill-Kappella ta' San Pawl, ġifieri d-dilizzju tiegħi beda minn hemm. Minn dik il-Kappella ta' San Pawl. Imbagħad meta bdejt nikber b'dak il-6 snin hekk bdejt nitla' il-maħżen tal-armari ġifieri u d-dilizzju dejjem jibqa' jiżdied. Però minn dejjem kont dilettant tal-minjaturi u ta' dal-artali, ġifieri meta kont għadni żgħir kien ikolli għand ommi knisja żgħira u artal u dejjem nilgħab u nixel ix-xema u dana ġifieri. Però mbagħad meta sirt involut sew fil-festa ġifieri il-ħin tiegħi bdiet inqattaw kollu fil-festa ta' Sant'Alina ta' Birkirkara fl-armar u fil-knisja. U mbagħad għamilt xi żmien ukoll għamilt 6 snin naħseb il-festa ta' Sant'Alina kont prokuratur. U mbagħad meta rġajt waqaft erġa' ġietni l-idea li nibni minjatura li kienet ilha ħafna f'moħħi, ġifieri. Din is-sena l-knisja lqet 5 snin, ġifieri issa hija lesta, kompluta, armata b'kollox, ġifieri ħadet li 5 snin bis-sar, ġifieri 5 snin u hekk ma kien hawn xejn. Ħadmu diversi artisti fiha, ġifieri bħala pitturi u ganutel u affarijiet hekk. Ma nistax ma nsemmix il-Jason Taljana, ġifieri li ħadem ir-rakmu kollu tal-istandarti u vent artali, ġifieri u ganutel. Bħalissa qed naħdem xi ganutel ukoll ħadim xi ftit jiena wkoll imma l-maġġoranza tax-xogħol tal-ganutel hekk inħadem minn Jason. Il-linef inħadmu minni u minn Jason ukoll. Il-linef huma magħmulin minn qafas tal-metall u mbagħad id-dekorazzjoni tagħhom hija mill-ewlu. Fatti biex għamilna li nefdok fihom 4 kilos l-ewlu. Ġifieri immaġin 4 kilos l-ewlu kemm irid ikollok biċċiet. Ġifieri issa kif tgħaddi l-festa tiżżarma mill-armar li huwa arma ta' l-armar li jintrema fil-Festa Sant'Alina biss li hija titolari ta' din minjatura. Però mbagħad matul is-sena hawn diversi festi, hawn żewġ festi sekondarji, hawn il-festa tal-Vitorja u il-festa sekondarja wkoll ta' Nawfraġġju ta' San Pawl. U mbagħad kull artali b'kollox hawn 10 għandu l-festa tiegħu. L-artali huma dedikati li San Mikil, il-Kurċifiss, id-Duluri, ir-Rożarju, San Giuseppe, il-Konċizzjoni u mbagħad hemm il-Kappella tas-Sagrament. Il-Kappella tas-Sagrament nagħmluha ġiex festi dik, nagħmluha waħda f'Korpus u oħra fil-Qalb ta' Ġesu. U t-titular l-inkwatru il-kbir ta' wara li huwa pittura wkoll jiġbaħ lit-titular ta' Birkirkara però mhuwiex replika tiegħu, ġifieri mhux kopja eżatt bħalu. U mbagħad bħala repliki hawn it-tużell li hemm fuq l-art tal-Maġġur, dak huwa eżatt replika bħal tal-Bażilika ta' Birkirkara bil-qisin, bir-rakmu, bix-xogħol tal-gwarniċun tal-injam. Hawn il-bankun tal-istatwa ta' Sant'Alina wkoll. Daka x-xogħol tiegħu bħala disin ninħadmu minn Viktor Karwana u mbagħad il-kumplament tal-injam u hekk għamiltu jiena. L-istatwa hija injam ukoll. Induratura tad-deb saret minni u d-dekorazzjoni saret mill-artist Viktor Karwana. U ħafna xogħol ieħor ġifieri u bħal dwar induratura, ifhem biex tagħmel minjatura tittoqgħod attent speċjalment minħabba l-qisin għax jekk dvarja l-qisin ma timxix to scale, xi qiegħda magħmula to scale. Ġifieri dvarjalek u tinduna li hemm xi ħaġa ħażina, tifhem. Mela, u mbagħad jekk ngħaddu pereżempju għall-armar tal-artali huma eżatt armati bħal artal kbir bil-ganutel, ġifieri l-ganutel biex taħdem pereżempju dak il-fjurett għalkemm huwa fiċ-ċokon tittaħdmu eżatt daqs kieku taħdmu kbir. Ġifieri t-teknika tiegħu taħdem il-molla fiċ-ċokon, iddawwar il-ħajt, tifhem ġifieri għalkemm huwa fjurett żgħir, it-teknika tiegħu eżatt bħalma kieku qiegħed taħdem fjurett kbir. U mbagħad jekk induru fuq l-istatwa pereżempju l-ornamenti tagħhom kollha jiżżarmaw, pereżempju ċ-ċunturin, dan għax-xogħol kien sar minni pereżempju. Huwa metall indurat u mbagħad iddekorat, tifhem taħdem mal-qisin l-ewwel tagħmel il-moll tiegħu fuq l-istatwa, tifhem u mbagħad dak ix-xogħol jieħodlok il-ħin tiegħu taħdmu bil-motu, ġifieri xogħol ta' paċenzja u tkun dedikat biex tagħmlu, x'hekk ma jkollokx paċenzja naħseb jiena tispiċċa ma tagħmel xejn żgur għax jirrikjedi ħafna xogħol ta' paċenzja.